Il-lejli tajjeb nilqakom għas-seba' edizzjoni ta' Gvern li jisma' eżerċizzju li dan il-Gvern żamm tul il-Leġiżlatura li għaddiet u tikompli għaddej proprju bih issa b'tali mod biex iżomm il-politiċi rib in-nies u jisimgħu intom x'għandkom xi tgħidu fuq diversi suġġetti. Differenza iżda mis-snin ta' qabel din id-darba għażilna li naqdu magħkom permezz tal-paġna Facebook Malta Gov biex b'dan il-mod nagħtu opportunità akbar lilkom biex tieħdu tipparteċipaw f'dawn is-sessjonijiet u mill-kumdità ta' djarkom tistgħu tistaqsu li tridu tibatu s-suġġerimenti, opinjonijiet u idejiet tagħkom lill-membri tal-kabinett ta' dan il-Gvern. Illum miegħi għal din l-ewwel sessjoni ta' Gvern li jisma' għandi żewġ membri tal-kabinett għandi lill-Ministru għal-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Borch, nsallimlek, Ministru, u l-Segretarju Parlamentari l-Pjanar u s-Suq tal-Proprjetà Chris Aġus, nsallimlek, Segretarju Parlamentari. Se nibdew mill-ewwel din is-sessjoni ta' Gvern li jisma' bl-introduzzjoni qasira minnaħa tagħkom iżda qabel xejn inħeġġeġ lilkom qegħdin issegwuna biex tibatu l-idejat, is-suġġerimenti tagħkom, il-mistoqsijiet tagħkom fuq din il-paġna Facebook Malta Gov u aħna ovvjament tul il-ħin li ġejjin għandna hawnhekk il-Ministru Ian Borch u s-Segretarju Parlamentari Chris Aġus ser ikunu jistgħu jirrispondukom u jagħtu wkoll il-kummenti tagħkom fuq dak li qegħdin tgħidu intom. Ministru iżda kif għadna ibda introduzzjoni qasira minnaħa tiegħek ħalli ovvjament wara mbagħad nieħdu xi mistoqsijiet. Kif konna qegħdin nisimgħu anke fil-kampanja elettorali u eventwalment allura dak li tkellimna dwaru matul dik il-kampanja sar il-programm tal-Gvern, il-Gvern huwa committed illi matul ix-xhur li ġejjin jinvesti mingħajr preċedent fl-infrastruttura tal-pajjiż. Rajna illi fix-xhur u snin li għaddew l-ekonomija kibret b'mod fenomenali, dik qiegħda tħalli effett pożittiv fil-familji Maltin u Għawċin, il-negozji Maltin u Għawċin u anke l-istess ħaddiema ta' pajjiżna. Ovvjament tpoġġi sfidi ġodda wkoll. Tpoġġi sfidi ġodda mhux biss fuq l-infrastruttura li konvin se jkollna l-opportunità nitkellmu dwarha dak li ndixan pereżempju it-toroq tagħna, però anke servizzi oħrajn bħal servizz ta' trasport pubbliku, l-insularità bejn Malta u l-Gżira Għawċija, kif ukoll sfidi oħrajn bħal proprjetà illi dwar dan is-suġġett qed naħdmu qrib jiena u Sir Bikris u llum ikollna ċans niddiskutu dwar dak ukoll. Għandna sfidi illi in-nies tħossom u titkellmu dwar kuljum, bħal pereżempju l-isfida tal-konġestjoni ta' traffiku, l-isfidi sabiex inkomplu ntejbu servizz ta' trasport pubbliku, l-isfidi fl-infrastruttura mill-ġdid. M'aħniex ser inkunu qegħdin ninjoraw, anzi bdejna mill-ewwel ġurnata naħdmu, nistgħu nagħtu anke rendu kont illum ta' dawn l-ewwel xhur f'din l-amministrazzjoni u nafu il-ħsibijiet u l-preoccupazzjonijiet tan-nies kif ukoll anke x-xewqa tagħhom għall-futur. Segretarju Parlamentari, il-portafol tal-Ministru, speċjalment fejn tħol infrastruttura u trasport, xi ħaġa li ħabtu waċċa magħhom in-nies ta' kuljum. L-istess inti fejn semma aktar minn il-Ministru l-Aġenzija tal-Pjanar, il-Lenz ukoll taffetwa fil-ħam il-ħaj in-nies. Kif il-ħidma li għaddejja bħalissa, forsi xi ntoppi, xi avvanzi li saru? Xtaqt inkompli ma dak li qal il-kollega tiegħi jien fej siċurilu l-poplu vvota l-manifest tal-Partit Laburista sabiex issa wara siċur qed nagħtu rendi kont tal-ewwel siċur ħidma li wettaq dan il-Gvern. Jiena personalment ninsab responsabbli minn portafol differenti, totalment differenti għall-aħħar minn dak li kont responsabbli qabel. Huwa portafel importanti ħafna, l-qasam tal-proprjetà, l-qasam tal-proprjetà tal-Gvern, l-qasam tal-iżvilupp u Pjanar. U moqsma importanti ħafna kif qed int huwa ministeru kbir ħafna li l-kollega tiegħi il-Ministru Borch u jiena qed naħdmu fih, u moqsma fejn in-nies jiġu bżonnhom ta' ħin kollu. B'mod partikolari nsemmi l-qasam tal-proprjetà fejn it-kabbir li kellna f'dan il-pajjiż it-kabbir ekonomiku ħolqilna sfidi ġodda fejn aktar nies barranin qed jiġu jgħixu pajjiżna għaliex il-klima li għandna f'pajjiżna toħloq impjiegi li qed tressaq lejna barranin qed toħloq sfida fil-valur tal-proprjetà, toqro sfida fil-kirijiet tal-proprjetà,
Però mbagħad ukoll kellna bidla fil-liġi, fil-liġi tal-artijiet, fejn issa l-Awtorità tal-Artijiet wara li daħlet il-liġi fil-bidu tas-sena li għaddiet, issa qed inpoġġu l-istrutturi fil-post sabin kun tista' taħdem b'aktar effiċjenta b'aktar akkontabilità. F'dan il-ħin li għandna naħseb inkunu nistgħu nitkellmu ħafna aktar fuq l-qosma li aħna responsabbli għalihom. Ħallu f'aktar dettall anke fuq każijiet speċifiċi li sejjedu lna n-nies. Proprju l-iskop mhux li nitkellmu aħna u ninsaqsina, ma l-iskop huwa li naraw x'qed jgħidu n-nies hemm barra u proprju tramite l-paġna tal-Facebook Malta Gov li qegħdin nittrażmettu minnha aħna hekk qegħdin nilqgħu l-kummenti u l-mistoqsijiet tan-nies. U forsi nibdew minn mistoqsija partikolari x'qed nibda minnek, Segretarju Parlamentari, bħala mistoqsijiet. Fejn titħol semmejna aktar kmin il-lens. Mistoqsija li qed jagħmlilna Matthew Tonna fuq il-Facebook page ta' Malta Gov jgħidilna hekk ftit ilu mort il-lens biex nara dokument ta' proprjetà li qed għandi x'qed tagħmlu sabiex il-files jinżammu aħjar fi żminijiet tal-lum. Ovvjament problema li forsi ħabtu magħhom mhix ħafna nies kif għadna x'il-lens tolqot ħafna nies. X'qed isir? Ovvjament in-nies iridu servizz aħjar, forsi anka forsi l-fatt li ma jistabux il-files, jon kella ċertu stennija twila, dik xaġa li t-tur tan-nies, x'qed isir f'dan ir-rigward? Jiena naħseb li l-Awtorità tal-Artijiet li saftit ilu kienet dipartiment, naħseb għal numru ta' żnien ħallejni jataqdi far-rasa. Hemmhekk għandna mal 25 miljun dokument ta' proprjetà li minkejja li qegħdin illum f'das-seklu kollox digitalizzat, qatt ma kien hemm tentattiv sabiex daw jiġu digitalizzata. U aħna bdejna ħidma flimkien ma' Malta Post kif ukoll ma' Jobs Plus sabiex id-dokumenti kollha li għandha l-Awtorità tal-Artijiet jiġu digitalizzati. U proċess hekk imma xi jfisser għax billi tajt. Fisser li mmorru lura bis-snin jiġifieri. Ħafna dokumenti li jmorru ħafna anke l-fatt fejn qed jinżammu, qed jinżammu minn ġieli mar il-Bavera, ħafna mid-dokumenti jinsabu taħt l-art il-Bavera. Mhux flaqwa kondizzjoni li tista' żomm files u għalhekk iva bdejna proċess sabiex il-files kollha tal-Lands Authority kif ukoll tal-Lands Registry u ma ġiex ħansejħilhom hemm entitajiet differenti jiġu digitalizzati huwa proċess li ħajju numru ta' snin. Però naħseb li kull bidu fih tmiem u allura fi żmien li ġej se nkunu qegħdin nibdew dan il-proċess. Tajjeb li ngħidu wkoll l-Awtorità tal-Artijiet issa kollox huwa online. Jekk inti tixtieq tapplika xi ħaġa tista' tmur fuq il-website li hemm mill-aktar moderna tal-Awtorità tal-Artijiet, tapplowdja d-dokumenti li huma mitluba minnek u mbagħad għandna l-case officers li jibdu jaħdmu il-files. Naħseb illum mhux aċċettabbli li fi żmien mgħoddija kont tibgħat ittra id-Dipartiment tal-Artijiet, il-Lands Department dak iż-żmien, tirċievi acknowledgement. Mbagħad il-bambin biss jaf meta jerġu jikkuntat jawk. Dawk huma affarijiet tal-passat, l-Lands Authority issa qed taħdem bi proċessi mill-aktar moderni. Jiġifieri anke sempliċement acknowledgement ukoll ħadd tejjeb il-kwalità tas-servizz. Il-fatt illum meta tapplika xi ħaġa mal-Lands Authority, mill-ewwel jekk tkun taħħalt id-dokumenti mitluba minnek, mill-ewwel tirċievi acknowledgement. Mbagħad għandna l-case officers li jibdu jaħdmu fuqhom. Fi żmien li ġej li du naraw li dal-proċessi wkoll mhux biss isiru iktar accountable, iżdinti online tkun taf fejn wasal il-proċess kif isir fl-Awtorità tal-Ippjanar. Inti taf li l-proċess li tieħu numru ta' ġimgħat biex jinħadem, u mbagħad jiena ngħid għandna nagħmlu targets fi żmien li ġej sabiex dal-proċessi jkunu jistgħu iżommu timeframes li jkunu ħejjejna. Tajb, u hemm ukoll l-istanz ta' trasparenza li. Ma dubju ta' xejn naħseb l-Awtorità tal-Artijiet kien dipartiment li sfortunatament għadda minn ħafna stejjer. U daw iridu nilliminawhom darba dejjem. Saqnuħu mistoqsija oħra mill-Facebook page għandna lil Debbie Kassar fih tagħmel mistoqsija ħafna jsaqsu fuqha it-toroq. Ix-xogħol qed isir ħafna xogħol fit-toroq Ministru. Dak huwa xi ħaġa tajjeb ħafna, imma l-realtà tibqa' li taw problema ta' ħafna karozzi fit-toroq. Qed tistaqsi Debbie Kassar, kif ser issolvu għadin? Il-karozzi qegħdin hemm għaliex in-nies jridu jċaqlqu minn post għal ieħor u n-nies jażlu l-karozza privata tagħhom bħala l-mezz l-iktar popolari. Ovvjament il-ħidma tagħna hija sabiex niddipartixxu nitilqu minn dik il-kultura
Bittama il-ħafna ktar nis jamlu użu per eżempju mit-trasport pubbliku, użu mill-ferry services li għandna. U sistemi oħrajn, bħal per eżempju meta aħna ħeġġiġna fil-passat mhux taqstan tilbogħod biex aktar nis jidħlu għal-muturi żgħar jekk iridu jitrevelja bihom. U anke qed niffaċilitaw il-commuting ta' dawk li jażlu li jużaw ir-rota. Ġri, daw it-tip ta' affarijiet, ma n-nisa ti rispondu għal-jom dawn it-tip ta' appelli biex jiskuna il-rota, il-1 to 5 motorini, per eżempju. Nemmen illi fadal ħafna ktar xi jsir, in-nies għada tippreferi tivvjaġġa bil-karozza privata tagħha, però in-nies li qegħdin jixxiftjaw qed jiżdied ukoll. In-numri għadhom relattivament kbar ta' dawk in-nies li għażlu jixtru karozza, fil-fatt għandek madwar 40-42 persuna vettura kuljum fit-toroq tagħna ġdida. Ovvjament dan mhux sostenibbli. Fl-istess ħin, il-politika ta' dan il-gvern hija li x-shift dik il-qabża, dik il-bidla, trid issir b'mod volontarju. Ma naħsbux illi għandna għalfejn nippenalizzaw lil min juża karozza, ma naħsbux illi għandna għalfejn nillimitaw. Fl-istess ħin, la darba inti għandek ammont maġġoritarju ta' nies li jagħmlu użu bil-vettura privata jridu naraw li t-toroq tagħna jkunu aktar safe. Allura anke matul ix-xhur tas-sajf għamilna 25 proġett biex pereżempju inwaqfu darba l dejjem dik id-drawwa li konna għaddejjin biha li kull roundabout u kull bankina tkun enormi bar fl-istess ħin qed inaqsu l-ispazju minn fejn irdu jgħattu l-istess vetturi. Il-fatt li mal hemm taħal qormi u xekli ċekna. Lissa għaddejjin biex xogħol taħal qormi, nittama sa l-aħħar tas-sena jiġifieri sakemm jiġu fl-eqel tagħhom il-festi tal-miliet dak ix-xogħol ikun lest ukoll ħal qormi li qed jintlaqa' b'mod pożittiv ħafna. Kellna xogħlijiet ta' maġempju l-airport, kellna xogħlijiet illi bdew dan l-aħħar. L-airport inħolqot it-tielet tielet lejn kemm għan nies li ħerġi minn għal. Għamla differenza kbira eżatt. Anke naħa tal-gudja. Forsi fuq meħa minnhom għamlet iktar differenza minn oħra u jiena konxju ta' dan. Il-proġett ta' ħallija, il-proġett li bdejna issa ħalluqa, ġifier roundabout l-oħra ta' ħalluqa dik illi qiegħda bi sweet is-sit tal-avjazzjoni. Dawn kollu huma interventi żgħar illi jgħinu sabiex intaffu l-konġestjoni, però anke jagħmluhom aktar safe. A case in point hija junction żgħira taħt l-isptar San Vincent de Paul, fejn hemmhekk kellna ta' kuljum numru ta' nies illi jaħbtu. Vera, ekku. Kellek żgħira. Dik ir-roundabout isha żgħira ta' fuq l-art. Jiġifieri fejn hemm bżonn tinħoloq junction, allura hija noħolquha. Però dawn huma interventi żgħar, nistgħu nitkellmu fuq l-interventi l-kbar, jiġifieri il-proġett tal-Kapara. Wedna lil nestu sa l-aħħar ta' Settembru l-flyovers, il-flyovers kienu lesti f'nofs sa wissu. Xahru nofs qabel iż-żmien. Wedna li sa l-aħħar ta' sena it-toroq tal-proġett tal-Kapara jridu jkunu kollha lesti u qed naħdmu sabiex jintlaħaq ukoll dak it-tragward fil-ħin. Fl-istess ħin tellaqna l-proġett tal-Marsa. L-proġett tal-Marsa kellu jitlaq f'Jannar. Però ħassejna li la konna lesti ngħattilhom ejja nibdew. Ejja nibdew naqsfu għaliex huwa proġett ambizjuż ħafna qed nitkellmu seba' strutturi u flyovers, jiġifieri komparat mal-proġett tal-Kapara dan issa se jiġi ħafna ikbar. U allura bdew xogħlijiet fuq il-Marsa billi qed inwaqgħu l-fabriki li sa qed jiġu relokati mill-Malta Industrial Parks għal ħalfar. Sabiex f'dak l-ispazju jkunu jistgħu jinħolqu dawn l-istrutturi. X'sejf isser il-proġett tal-Marsa? Il-proġett tal-Marsa sejf isser li l-ħames sistemi ta' traffic lights li għandek illum illi bażikament hija il-bieb u ċ-ċavetta għal min irid jinżel jew jitla' minn naħa t-isfel tal-pajjiż, issa darba l-dejjem mhux se jkollok tieqaf qatt għaliex ħajkollok f'liema direzzjoni trid triq u flyover iddedikata għaliha. Ovvjament proġett ambizzjuż ta' madwar 3 snin illi minn hawnhekk nitlob ukoll kooperazzjoni tan-nies sabiex meta nibdew naħdmu fuq it-toroq insegwu d-direzzjoni ħalli kif imxejna fil-proġett tal-Kapara. Ma jkunx hemm inkonvenjenti partikolari. Devjazzjonijiet ikunu b'tali mod li ovvjament jħolqu ċertu struttura fit-toroq biex ovvjament wieħed jawgura li lesti aktar fi żmien aktar qasir. X'qed indur issa fuq il-kwistjoni ta' ċnus. Segretar parlamentari, ċnus għandna issue li forsi ma tolqodx massa kbira ta' nies, però hemmhekk qiegħda.
Anna Romina Xkembri, t-saqsijek, onorevoli jider, għanzi nifdi ċens ta' dar tijaj, li daqt jiskadi kun jħorġu skemi, hemm ħsieb li tagħmlu xi ħaġa simili? Iva, fil-fatt, kif seħbien, fidi ta' ċnus huma problemi. Fil-passat kien joħorġu skemi, issa ħsieb tagħna u li fiżmin li ġej jiena nittama qabel l-aħħar tas-sena noħorġu skema sabiex ikun jista' jinfeda ċens li skadi jew se jiskadi. Iħsibu li tkun skema miftuħa għażmin li ġej u iva x-xogħol ix-xogħol il-bark tax-xogħol f'din l-iskema huwa lest u kif qed fi żmien li ġej se nkunu qed invaraw dawn l-iskemi. Tajjeb li ngħidu li minkejja li meta joħorġu skemi simili kemm għall-fidi ta' ċens kif ukoll għal skemi differenti kultant ikun hemm diffikultajiet fejn ikollok artijiet li matul is-snin ittieħdu mill-gvern sabiex fuqhom timbena proprjetà. Dik li nsejħu possession and use, fejn il-gvern ikun għadu ma sarx sit ta' tali proprjetà. U allura ma jkunx jista' jingħalaq il-kuntratt. F'ħafna mill-każi jkollna dak li nsejħu aħna konvenju kuntratt fejn ikun sar il-konvenju, però il-kuntratt finali għadu ma sarx għaliex il-gvern għadu ma sarx is-sit ta' dik l-art. U allura nkemmek hemm ħafna xogħol jisir qegħdin naħdmu sabiex fejn hu possibbli il-gvern ikun jista' fejn għadu ma sarx sit ta' dik l-art ikun jista' jsir sit ta' dik l-art sabiex dawk il-ħafna talbiet pendenti li hemm u nassigurak hemm ħafna u ħafna talbiet pendenti ta' każijiet quddiem l-awtorità tal-artijiet ikunu nistgħu possibilment insolvuhom. Ta' ngħidu każijiet pendenti ġifieri anke jmorru l-mod. Morru snin, jmorru għaxieren ta' snin. Jiena naħseb hemm każi li jmorru anke żminijiet sebgħin. U allura t-tir tagħna huwa li biskemmi bħal dawn li nagħmluhom iktar mhux biss user friendly, iżda issa li tgħallimna mid-diffikultajiet li nħolqu nkunu nistgħu nħolqu skemi li jolqtu il daw id-diffikultajiet li għalkemm ippermettew il dak li jkun li applika, iżda ma stajniex iwaslu għat-terminu dawk l-applikazzjonijiet. U iva fi żmien li ġejn it-tama jinsa l-aħħar ta' din is-sena wasanna f'Novembru nkunu nistgħu nvaraw dan l-avviż legali li għamilha possibbli għal dak li għandu ċens skadut jew se jiskada jkun jista' jinfeda. Wendy, dit nistama sempliċi, però meta qed ngħidu tifdi ċens qed ngħidu li dik il-familja ħassir is-sit tad-dar tagħha. Ekku finalment. Il-home ownership li tant qiegħda l-qalb il-politika ta' dan il-gvern li anke storikament. Ekku. Kien dan Chris ilu aktar involut fil-politika u jiftakar gvernijiet laburisti oħrajn fejn ħadmu qatt jiħseb biex anke ħafna drabi l-familja tal-ħaddim tkun is-sit tad-dar tagħha. U dak li tfisser għandna mijiet u eluf naħseb jiena Chris. U kif qal Chris minn taħt li sin fl-aħħar kumment tiegħu forsi tajb niċċaraw anke dawk li skadew. Ġifieri ħafna. Ġifieri b'mod retroattiv. Għandna numru ta' ċnus illi laħqu skadew, in-nies qegħdin f'dilemma fejn jinsabu jekk hux se ħadd xi darba ser jmur joħroġhom mid-dar tagħhom. Qatt ma kien hemm tentattiv li dawn jiġu regolarizzati, kienet anke wieħda ewlenija fil-programm tagħna u dik se nkun qed nimplementaw kif qal sejbi Chris. Miżgur importanti ħafna ovvjament tagħti dik il-kwalità tal-ħajja ħajjaku. Jien nerġgħu nduru ftit għall-mezzi alternattivi ta' trasport. Għandna lill-Doris Monsinjer qed tgħidilna jinġi użajt is-servizz tal-ferries u vera sibtu komdu, però fil-lokalità fejn noqgħod jien m'hemmx dan is-servizz għal volja qiegħda ħdejn il-baħar. Is-saqsi, hemm xi ħsieb biex tagħmlu dan is-servizz f'lokalitajiet oħra mistoqsija interessanti x'aħna aħna mdawrin bil-baħar jiġifieri. Importanti li jtgħix f'lokalità f'dejn il-baħar, jiġifieri għax hija daqsxejn diffiċli. Jien għaliha diffiċli jiġifieri minħabba. Punt importanti ħafna ovvjament. Let tgħid Doris waqax aħna mdawrin bil-baħar, jiġifieri dan il-mess is-sa. Dan ukoll kien fil-programm tal-gvern u bdejna naħdmu fuq fil-fatt anke llum wara nofsinhar fl-imkien ma' segretarju parlamentari Farrugia. Ġejna allokati fondi Ewropej sabiex jiżdiedu aktar l-infrastruttura marittima ħalli jkollna aktar servizzi. Fil-programm tal-gvern ukoll għandna tal-inqas żewġ siti oħrajn, ġbed nitkellmu lejn il-lokalitajiet tal-Kalkara u l-Xajra, kif ukoll għandek il-lokalità ta' San Pawl il-Baħar. Daw kienu parti mill-manifest elettorali, ġbed naħa ta' Smart City u naħa ta' San Pawl il-Baħar.
dan ifisser illi nkunu nistgħu nkomplu naqdu aktar żoni tal-pajjiż permezz tal-baħar. Il-baħar huwa l-ewwel nett mezz u jeżistu teknoloġija sabiex ikunu mezz aktar nadif, però fuq kollox għandek inqas karozzi fuq it-toroq. Ħafna drabi jkun hemm min jgħidli, ma daw ħafna minnhom huma turisti li jaqsmu. Chris huwa minn Bormla u jaf x'qed ngħid, hemm ħafna Maltin u nħeġġu sabiex aktar Maltin jagħmlu użu mis-servizz tal-baħar bejn il-Kottonera pereżempju u l-Belt Valletta u Vici. Dak intuża ħafna dak is-servizz. Wkoll anke minn taslima. Però l-fatt li inti tista' testendi kif huwa kif qed nippjanaw li nagħmlu min-naħa ta' San Pawl il-baħar u anke iktar l-isfel fin-naħa t-isfel tal-pajjiż dik għasetejn ħafna. Aparti minn hekk, anke kieku l-maġġor parti assoluta tagħhom li mhuwiex il-każ ikunu turisti jew dawk ħaddiema barranin, dawn xorta waħda kieku ma jitrevelijawx bil-baħar. Huma wkoll xorta karozza oħra fit-triq. Mmorru għal karozza oħra fit-triq. Karozza tal-kiri. Dak huwa tajjeb. Żgħan ħadna diversi miżuri, pereżempju għadna tal-linja kard. Tal-linja kard li tuża biex tħallas inti tal-linja issa tista' tħallas ukoll il-ferries. Ħalli jkun hemm mezz wieħed ta' ħlas ta' pagament għal żewġ modi differenti ta' trasport. Fadal iktar x'nintegraw flimkien u jaslu ħafna proposti permezz ta' emails u Facebook. Ġifieri nieħduhom into consideration qegħdin, però hija priorità lina wkoll. Xtaqt nagħmel kumment qasir jien kif qal jien jiena qod Bormla, eżatt quddiem il-ferri u nista' nassigura kulħadd mod partikolari minn għandu qatt m'għamel uża magħha minna li l-ferri tintuża ħafna. Però sa qed isiru mistoqsijiet lejna ħana mill mistoqsija għall-Ministru jiena x'naħseb. Ġek tagħmel użu minna, Chris. Sas jekk tużax il-ferri laqgħod quddiemek jien. Ma nużiex jien, imma nassigurak minn ta' sitta ta' sitta u nofsa filgħodu l-ewwel trip, sitta u nofsa s-seba, seba u nofs, dawk nara jien ikunu mimlijin. Però xtaqt qed isiru mistoqsijiet li ħana mill mistoqsija għall-Ministru jien. Għaliex l-użu tal-ferri qed toħloq problemi li jenna sa li ngħixu hemm. Għaliex ħafna jiġu minn barra l-lokalità. Ma ngħid lilek tgħid iva. Ħafna jiġu barra l-lokalità, jiġu jipparkjaw hemm qed isibu diffikultà fejn jipparkjaw għaliex hemm xi ħsieb li noħolqu sistemi ta' parkjaw. Kif taf tajjeb inti u nifhem li inti taf u tajjeb niġġeneraw id-diskussjoni. Kien hemm diġà sejħa biex f'Santa Margherita Bormla fil-fatt ikun hemm parkeġġ u kien hemm sejħa pubblika, instab illi bil-kriterji kif ħareġ u anke ċertu restrizzjonijiet ma kienx se jkun vijabbli, però anke din hija parti mill-ħidma tagħna li ser inkunu qegħdin inħabbru fil-ġimgħat u xhur ġejjin huwa li noħolqu spazji ġodda ta' parkeġġi. Diġà hemm miżura importanti fil-programm tal-Gvern dik illi nintaxxaw inqas l-attività kummerċjali privata relatata ma dħul minn parkeġġi privati fejn hemmhekk it-taxxa qiegħda tinżel għal 15% taxxa ta' dħul. Però rridu noħolqu spazji fejn ikun jistgħu jsiru dawn il-parkeġġi. Kemm min-naħa tal-awtorità, pereżempju tat-trasport, kif ukoll anke mal-privat. U fil-fatt għaddej eżerċizzju bħalissa mill-informazzjoni li għaddilna wkoll l-awtorità tal-ippjanar, fil-fatt issa għaddej l-eżerċizzju b'dik l-informazzjoni ma l-awtorità tal-artijiet ħalli eventwalment ikun hemm policy aktar sostenibbli kif jinħolqu parkeġġi ġodda. Hemm lokalitajiet bħal pereżempju San Pawl il-Baħar. Again għandek nuqqas ta' spazju fejn qed jipparkja. Minn ħalora jkollok il-kritika li jekk tagħmel iktar fejn nies jistgħu jipparkjaw qed tħeġġihom jużaw iktar il-vettura. Tajb li ngħidu li għandek miżuri short u oħrajn medium u longer term. Jiġifieri fuq longer term l-istudji fuq mass transport ma waqfux, ilhom li bdew minn żmien il-Prittixxur tiegħi, il-Ministru Mizzi u l-awtorità kompleta għaddejja bihom. U ovvjament ix-xewqa tagħna hija li ikolna inqas karozzi fit-toroq. Però dment illi għadha fil-għodu il-ġimgħa d-dieħla x-xahar li ġej ser jibqgħu hemm dawn il-karozzi għax hija xi ħaġa l-bidla fil-kultura u l-inizjattivi jieħdu l-ħin tagħhom irridu wkoll naħsbu sabiex wieħed jagħmel inqas ħin idur għal parkeġġ għaliex dik hija waħda mill-kawżi ewlenin ta' ċertu traffiku li jinħoloq speċjalment fl-ibliet il-kbar bħal Taslima, San Pawl il-Baħar, Bormla, l-Birgu. Meta wieħed qed idur ħin kollu ovvjament idur iktar il-preżenza tiegħu fit-triq hija ħafna iktar milli. Fil-fatt rajna diġà inizjattivi, pereżempju fil-lokalità ta' ħal Qormi, il-Kunsill Lokali permezz ta' fondi li ngħata wkoll
mill-autoritajiet tal-gvern qed joħloq l-informazzjoni ta' kemm hemm parkeġġi vojta ċertu toroq partikolari. Xi ħaġa li rdusha nestendu anke fuq livell nazzjonali. Chris, xaqt nista' dik domanda sa minna ħadd tiegħi. Niftakar li twaqfet l-awtorità Property Malta bejn il-gvern u l-MDA, l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi. X'sar ma' minn din l-entità? So jiena personalment ma tantx smajt fuqha, forsi tista' tina ftit rendi kont ta' xogħol li sar issa minn du twaqfet jew x'hemm pjanat li jsir fuqha. Property Malta fil-fatt hija entità bejn il-gvern u s-settur privat, il-Malta Developers Association, fejn nittaqaw spiss maħħom aħna, nittaqaw darba fix-xar maħħom sabiex naraw il-problemi u l-inizjattivi li jistgħu jittieħdu fil-qasam ta' proprjetà. Fil-fatt ix-xar li għadda Property Malta għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna ħadet sehem f'waħda mill-ikbar firi ta' proprjetà li jsiru fl-Ewropa. Marrukan, fej hemmhekk flimkien ma' numru kbir ta' real estate agents marru juru il-proprjetajiet li joffri pajjiżna kifet pajjiżna minħabba l-klima, il-klima ekonomika li għandu qed jiġbed lejna ħafna aktar barranin. Kif ukoll skemi differenti bħall-IIP qed tiġbed high-end property. U allura ikun tajjeb li l-gvern jaħdem viċin mal-iżviluppaturi sabiex nirreklamaw aħjar il-proprjetà tagħna. F'din il-fiera li attendaw għaliha Property Malta flimkien ma' real estate agents, hemmhekk jiena ċert li s-suċċess qed iridu narawh, kienet inizjattiva importanti ħafna u jiena ċert li r-riżultati se nkunu nafuhom fi żmien li ġej. Tajjeb li ngħidu li qed naħdmu wkoll viċin ma' real estate agents flimkien ma' Malta Developers Association sabiex fi żmien li ġej nkunu nistgħu nvaraw ukoll liġi dwar il-real estate agent operators. Tajjeb li ngħidu li taħt il-leġislatura l-oħra kont naħriġna white paper għal dan il-għan sar ħafna xogħol u naħseb issa wasal iż-żmien li nikkonkluduha. Ridu qed ngħidu ħejġu regolarizzati l-aġenti hija xewqa tagħhom, hija xewqa ta' min jirrappreżentuhom fil-fatt bħalissuma jagħmlu parti mill-Malta Developers Association u hija fi żmien li ġej wasalna fl-istadju aħħari sabiex inkunu nistgħu nvaraw din ir-regolamentazzjoni. Nerġa' nħdu xi mistoqsijiet oħra li qed jitlu fuq il-Facebook page Malta Gov. Inħeġġixkom tkompju tibgħatu suġġerimenti li dejjat proposti tagħkom tul dawn il-minuti ħalli aħna nsibu naħina għandna l-Ministru Ian Borch, Segretarju Parlamentari Chris Agius li qegħdin jirrispondu u jgħidu xi ħsbu f'dak li tgħidu intom. Xi ħaġa li qed ninnota hawn ħafna mistoqsijiet fejn jitlu mezzi alternattivi ta' trasport. Pereżempju għandna lil dejl Samut li qed jistaqsi qed nitħajjar nixtri karozza li taħdem l-elettriku. Hemm xi sussidju li l-gvern jista' itini fil-budget jidher issemma xi ħaġa. Forsi nistgħu nispjegaw naqra. Jekk dejl Samut għadu malaqx l-20 sena inħeġġu biex jieħu l-inizjattiva l-oħra li juża trasport pubbliku b'xejn. Dik din is-sena estendejn issa bejn 16 u 20 sena mhux biss ta' 18 għax rajna li ma ta' 18 ħadmet tajjeb ħafna. Ġifieri aħna qed ngħidu bejn 16 u 20 sena jistgħu. Bejn 16 u 20 sena jagħmlu użu mis-servizz ta' trasport pubbliku b'xejn. Huwa żmien tajjeb għax dak huwa żmien, meta wieħed jaħseb biex ixi karozza. Ekku, ġifieri u niżilni għal 16 għaliex kif nafu naħseb aħna wkoll għaddejna minnha, iż-żgħażagħ jibdew jaħsbu ħafna aktar. Ħafna qabel, jħorġu iktar. Biex jgħalqu 18 sena, isu dak huwa l-birthday li ħafna nies, ħafna żgħażagħ ikun qed ħarsu lejh. Fost affarijiet l-oħra biex jixtru l-vettura, għandna din il-kultura f'dal pajjiż. Sana qed nippruvaw nibdlu it-trend lura mhux ħad tkun faċli, però ma ta' 18 sena ħadmet tajjeb ħafna li jużaw servizz ta' trasport pubbliku b'xejn. Issa jekk ma rnexxiex nikkonvinċih allura u jixtieq jikkontribwixxi anke għal miri nazzjonali li għandu il-gvern relatat ma' miri ambizjużi li jirtilħaq fir-rigward ta' targets Ewropej. Kif ukoll biex ikontribwixxi biss l-ambjent, din is-sena fil-budget ħadna miżura importanti ħafna. Jiġifieri li l-karozzi, il-vetturi illi jaħdmu bl-elettriku jew għandhom sistema ta' hybrid plug-in qed ikunu eżentati mir-registration tax
u għal-numru ta' sinu koll mill-licenzja tal-vettura. Di għettiġi għal-ewel darba, xek? Di għettiġi għal-ewel darba, u din kif jistaw japprezzaw il-nis il għedin seguna, tfisser eluf ta' euro froħs mill-prodott finali li għet jishtri. U għallura xatamel il-vetturi elettriċi u plug-in hybrid aktar kompetittivi. Il-miri huma ambizjużi, jridu nieħu l-ħames mid-vettura ta' elettriku jew plug-in hybrid sa' sena 2020, qegħdin tles snin il-bogħod, ma fadalx wisq żmien, u għandna l-fuq minn il-vettura. Jiġifieri fadlilna ħafna x'naqtfu. Però apparti li rridu nieħu din il-mira, qegħdin ukoll diġà niddiskutu biex sabiex bħal pajjiżi oħrajn. Diskors li niftakar ċarru tont il-Prim Ministru għamlu f'Bormla fir-Rialto, il-pajis irrit jibda u koll jasal għal-miri ambizjużi fit-tul meta jasal eventualment iż-żmien li ma jidħulx iktar vetturi fil-pajis illi jużaw il-petrol u d-diesel. Xi ħaġa li qed jagħmluha pajjiżi oħra bħal Franza. Ġifieri kellna pajjiżi li qalu isma' din is-sena għandha tkun l-2040, oħrajn qalu l-2050. Aħna waqafna komitat flimkien mal-Ministeru tal-Ambjent sabiex naslu bil-figuri u l-politika tagħna f'dan is-settur. Sa dan it-tant hemm dawk il-miżuri li żgur jinteressaw il-dejl, jekk dejl imbagħad insert għandu xi kumpanija, il-kumpaniji jistgħu jieħdu sa 200,000. Ġifieri qed ngħidu l-kumpanija li jikru kumpaniji komerċjali privati. Illi jixti u jaqilbu l-flotta tagħhom jew għandhom bżonn jixtru vetturi għax ma jistgħux jagħmlu motiv tal-elettriku jew plug-in hybrid dawk se jingħataw sa massimu ta' 200,000. Jiġifieri inizjattiva interessanti ħafna għas-settur privatu wkoll. Nieħu mistoqsija oħra ta' Jorge Grech, naħseb xi ħaġa li qed jgħid Jorge naħseb taffetwa naqra nies, speċjalment dawk li jkunu qegħdin il-belt jimxu jew kellha taslima għall-front, qed jgħidilna hekk spiss jiena mmur nimxi fuq bankina ma' xatt jew ġieli f'xi rħula lanqas kont tista' timxi minħabba l-ammont ta' mwejjet u siġġijiet li jkun hemm fil-passaġġ qed ngħidu li mwejjet u siġġijiet li joħorġu dawn li għandhom ir-ristoranti. Miskien minn għandu pusċer wkoll nista' forsi nżid miegħu minn għandu siġġu tar-roti wkoll. Sir tagħmlu biex issolvu din il-problema. Ovvjament ma rridux innafru dawn li qed jandhom in-negozju fl-istess ħin. Il-punt li qed jagħmel Jorge huwa importanti ħafna. Ħsibt qasam fi tnejn, jien forsi nista' noħodha mill-aspett tal-Aġenzija tat-Toroq xert qed tagħmel. U kif qed nieħu l-kumment tas-Sinjur li konna ħafna complaints dwar ukoll huma ta' tables and chairs li jista' jkompli jespandi fuqha Chris. Ħajkollna opportunità meta nkunu qegħdin nibnu t-toroq. Ovvjament l-investiment se jsir f'toroq residenzjali, però anke f'ċertu toroq fejn hemm bankini li jintużaw min-negozji kummerċjali sabiex joħorġu l-imwejjed u s-siġġijiet barra. Ħalli nieħu l-aspett tal-bankini. Il-ġimgħa l-oħra kelli laqgħa fejn ġejt mistieden minn il-General Workers Union sabiex flimkien mas-sezzjoni veterani tagħhom niddiskuti l-ħidma tal-Ministeru relatata mat-trasport. U ħafna mill-anzjani semmu għadin, ġifieri m'għandekx għalfejn ikollok pusċer jew f'siġġu tar-roti. Imma ħafna anzjani egerklu mill-kundizzjoni tal-bankini. Bankini se jkun qed jingħataw priorità daqs it-toroq. Ovvjament hemm diskussjoni fuq ir-raneb, fuq ir-rampi. Ħafna nies jgħidu lek isma' dawk m'għandhomx ikunu hemm, il-vetturi għandhom jużaw pereżempju rampi tal-injam, jew hawn min jissuġġeri li tagħmel bankina iktar baxxa. Qed nieħdu into consideration diversi rekomendazzjoni, però rrid ngħid illi l-bankini se jkunu priorità assoluta daqs it-toroq fix-xogħlijiet li se nkunu qed nagħmlu madwar il-pajjiż kollu permezz ta' investiment ta' 700 miljun. Rigward tables and chairs li hija sfida fuq l-awtorità tal-artijiet u anke l-planning authorities ta' jispjega wkoll. Ħadd toħolqu dak il-bilanċ. Le, naħseb li tajjeb li nibdew nitilqu mill-punt li aħna bħala gvern hija aħna favur in-negozju. Aħna ma rridux b'xi mod noħonqu il-min irid iżid in-negozju tiegħu. U allura żgur li nkunu qed nippermettu li dak li jkun għandu business operation nejnuha biex tikber. Però dan ma jfissirx li ħallu kulħadd jagħmel li jrid. Naħseb din il-problema ta' tables and chairs tmur lura ħafna snin. Fejn qabel ma kienx hemm regolamentazzjoni ta' kif isiru dawn l-affarijiet, għandna ftit ta' xhur ira ħriġna policy mill-planning authority dwar tables and chairs.
għanna komitat mamul mill-Transport Malta, Planning Authority, Lands Authority u Tourism Authority sabiex jiddiskutu fejn u fejn jagħtu fejn jagħtux permessi. Tajjeb li naraw issa fi żmien li ġej li konna enforcement aħjar. Għaliex. Naħseb dik il-problema ġuri, jalla. Problema jgħal enforcement. Pero tajjeb li ngħidu li fi żmien li ġej qed naħdmu, bdejna naħdmu u se nkunu f'pożizzjoni li konna enforcement teams aktar b'saħħithom fejn anke naraw li jkunu markati l-areas li inti għandek bħala encroachment. Tajjeb li ngħidu jekk inti ħatieħu bankina, jekk inti ħatieħu biċċa minn pjazza li hi proprjetà tal-gvern, inti mhux biss li tkollok permess tal-Planning Authority, mhux biss li tkollok permess tat-Tourism Authority, se tkollok permess ukoll tal-Lands Authority. Ħallas rata dik. Ħallas. Jien nimmaġina li sal-lum ħadd ma jħallas, għal fi żmien li ġej se nkunu qed ninfurmaw il-kull minn għandu outside catering sabiex jara li kollu kollox regolari. Għandu applikazzjoni mal-Planning Authority, għandu applikazzjoni mal-Transport Malta, għandu applikazzjoni mal-Tourism Authority, għalix li kollu permessi tal-Lands Authority li qed tittieħ permess li fuq din l-erja li tkun immarkata, se tkun immarkata sa fejn tista' toħroġ li mwejjed u s-siġiet, inti qed tħallas. U naħseb li tajjeb niftakru wkoll li fis-sajf li għadda fejn naħseb mhux qed nitkellmu fuq tables and chairs biss, iżda nitkellmu wkoll fuq umbrellas u deck chairs. Fejn hemmhekk ukoll nafu kellna sajf fejn kellna ħafna il-menti li fejn ma ħallejna ebda spazju mill-bajjiet għal minx ta' imur b'dekċer tiegħu b'umbrella tiegħu. Hemmhekk ukoll rajna li konna enforcement u fi żmien li ġej żgur qabel staġun tas-sajf ieħor qabel jasal fuqna ħankunu ħejjejna pjanijiet sabiex kulħadd ikollu l-possibilità li jżid fin-negozju tiegħu iżda nħallu dak li jkun. U qed ma jsirx ieħor jonk dawk li ma jrdux jagħmlu użu minn dak is-servizzi. Għandna mistoqsija oħra interessanti mingħajr ħata Alicia Kalleja tistaqsi Ministru, mistoqsija lik, meta ser jibda trasport b'xejn għat-tfal tal-iskejjel kollha. Di proposta kienet il-miżura tal-budget, kif semmiet kulħadd qal għax kulħadd ovvjament jaf kemm jiswa it-trasport għall-iskejjel, speċjalment ngħidu skejjel privat daw huwa skejjel privati u skejjel tal-Knisja. Meta se nibdew? Mistoqsija ta' Alicia naħseb hija l-iktar mistoqsija li rċivejt speċjalment qabel tħabbar il-budget, għax ir-risposta għal Alicia ngħatat anke fil-budget, però ikollna anke ċans issa nispjegaw. Bażikament, kif għattajjeb inti dan is-servizz jingħata diġà b'xejn lil min jibgħat it-tfal tiegħu fl-iskejjel tal-istat, tal-gvern. Mela hawnhekk issa qed nitkellmu fuq l-iskejjel privati u dawk tal-Knisja. Illi llum ħallsu mijiet ta' euro sabiex jutilizzaw xi servizz li dik l-iskola tkun qiegħda tipprovdi. Ħafna drabi kemm fl-iskejjel tal-gvern u iktar fl-iskejjel privati u tal-Knisja għaliex f'dawn it-tnejn tal-aħħar sal-lum mhuwiex b'xejn, xort għandek ġenituri illi ma jafdawx lil uliedhom ma' min qed joffri dak is-servizz. Mhux neċessarjament għaliex hemm xi ħaġa ħażina, però nafu kemm aħna protettivi, speċjalment fejn jidħlu it-tfal u n-nepotijiet tagħna u ħafna ma jafdawx illi forsi jista' jkollok allura ċirkustanzi ta' bullying fuq il-vanja u fuq ix-xarabank ta' iskola, ecc. Prandek il-pożizzjoni tal-flus u kollox ovvjament. Appart il-pożizzjoni tal-flus. Però din il-miżura għandha żewġ aspetti importanti. Waħda tlieta naħseb, waħda finanzjarja fejn inti ħadd tifranka mijiet ta' euro fis-sena. Diġà rajna l-effett pereżempju meta ngħata ċ-child care b'xejn, għaliex hemmhekk kien isamlu użu iżjed minnu għax ingħata b'xejn, propju b'xejn. U fetaħ opportunitajiet oħra speċjalment għan-nisa fid-dinja tax-xogħol. It-tieni punt tajjeb ta' din il-miżura hija relatat ma' trasport bit-tama illi ikollok ħafna iktar koordinazzjoni u allura inqas vetturi fit-toroq għaliex il-ġenituri jħallu l-tfal tagħhom imorru ma' servizz provdut. It-tielet hija l-aspett ta' supervision. U din naħseb li hija l-iktar importanti għax għall-ġenituri fejn jidħol it-tfal la ser joqogħdu jixxaħħu fuq flus u lanqas, speċjalment jekk ikunu jistgħu, għax ovvjament min ma jistax, allura dik hija konsiderazzjoni importanti. Però it-tieni punt huwa
u l-fatt li ħajuża l-vettura biex jisuq imur l-ewwel wassal it-tfal u mbagħad imur għax-xogħol, jiġifieri il-flus u d-distanza in-nies jarahom sekundari għall-protezzjoni u s-sigurtà tat-tfal. U l-fatt li ħajkunu supervised, dik toffri aktar serħan il-moħħ lill-ġenituri. U bħalissa allura ser ikun qegħdin naħdmu flimkien mal-Ministeru tal-Edukazzjoni li primarjament qed imexxi din l-inizjattiva sabiex tibda tidħol fis-seħħ fis-sena skolastika li jmiss, jiġifieri Settembru Ottubru ta' sena dieħel. Ġifieri għandna sena nippjanaw għaliex hija logistical logistical nightmare, però ser jien konvint li ser tħalli effett pożittiv fuq il-familji u anke fuq il-qada fis-soċjetà u fit-toroq tagħna. Mela, x'taqt nagħmel forsi mistoqsija minnaħa ekkum, nista' nagħmel mistoqsija minnaħa tal-Facebook chat. Gafa Miguel qed jistaqsina fuq għandu problema forsi ħafna jiltaqgħu magħha. Qed jgħidilna ktibt biex jara kemm x'garaġġ vojt tal-gvern viċin id-dar, però ma smajt xejn ħlif acknowledgement. Nista' nagħmel. Inti diġà fil-bidu tkellimt għattinna li qed nirċievu l-acknowledgement in-nies. Però naħseb oltre mill-acknowledgement. Eżatt, jiena naħseb. Jiena bdejt biha li mhux aċċettabbli inti tikteb il-lens jew awtorità li mi. Tirċievi acknowledgement u mbagħad il-bambin jaf sar minnha. Sfortunatament il-lens għaddiet minn żminijiet fejn dawn kienu każi ta' kuljum. Illum hemm sit aġġornata l-aħħar ġi varat ftit ġimgħat ilu, sit tal-Lens Authority, lensauthority.org.mt, fejn hemmhekk hemm numru ta' formuli. Uħodt minnhom formola jekk inti hemm xi proprjetà li taħseb li tal-gvern viċin tiegħek. Hemmhekk tista' tapplowdja l-informazzjoni int, kull informazzjoni li hemm bżonn juża, hekk inti ma tapplowdiex ma tkunx tista' tkompli għall-pass li jmiss fosthom ritratti, pjanti. Naturalment, mbagħad dawn imorru għand il-case officers u jibdu jinħadmu. Il-pass li jmiss issa daw diġà bdew jintużaw, daħlu numru ta' applikazzjonijiet dal-aħħar ftit xhur b'dan il-mod, però jinnappella wkoll sabiex min għandu xi applikazzjoni antika. Dajma ma fissirx l-applikazzjoni antiki mhux se jkomplu jinħadmu, ma kif qed hemm ma' 6,000 każ pendenti jiena inħeġġeġ. Lil kull min għandu xi applikazzjoni kien għamilha matul is-snin u għadu interessat sabiex jidħol fis-sit tal-awtorità u jerġa' japplika. Għaliex żgur li bil-mod il-mod elettroniku li għandna llum l-applikazzjoni tkun tista' tinħadem mill-ewwel. Tajjeb li ngħidu li meta joħorġu talbit bħal dawn jekk qed nitkellmu fuq garax ma jfissirx li jekk applikajt inti se jingħata lilek. Kull proprjetà tal-gvern toħroġ b'tender b'sejħa l-offerti. Anka l-istess sejħi tal-offerti fi żmien li ġej se nħorġu numru wkoll għal talbit li saru joħorġu wkoll fuq il-website jintweraw wkoll fuq il-ġurnali lokali u għalhekk ma jfissirx li jekk inti l-ewwel persuna li għamilt talba lill-awtorità tal-artijiet dwar proprjetà ma jfissirx li inti se jkollok dritt li dik toħod inti. Ikun hemm każijiet fejn inti tingħata right of first refusal, però ma jfissirx li għax ktibt l-ewwel wieħed se tingħata dak id-dritt. Il-tir tagħna u li fi żmien li ġej kifet kull applikazzjoni li tidħol ikun hemm time frames mill-case officers kif wara kollox jiġri f'entitajiet oħra wara kemm tingħata risposta definittiva. Mistoqsija oħra minnaħa ta' Kevin Borch. Xi ħaġa li personalment li turtani ħafna. Jistaqsi dwar il-possibilità jitneħħewx pereżempju wires tas-servizzi li hemm jaqsmu u jkerħu l-ambjent fit-toroq, pereżempju daw il-wires li ssibu qudiem id-djar. Li finalment ikerħu l-faċċata tal-proprjetà tiegħek. Qed naqblu semmejt inti Ministru, jsir xogħol ħajsir xogħol fuq il-bankini, ma dawn huma jagħmlu parti wkoll mitrier. X'inhu l-ħsieb warahom? Ekku, hawnhekk aħna rreferejna għal din l-inizjattiva biex isservi wkoll bħala pilot project. Inkunu qegħdin nidħku bin-nies jekk ngħidu li ser jirnexxielna inneħħu il-wiring kollu ta' dan il-pajjiż. U allura importanti li nidħlu għal din l-inizjattiva b'approċċ ta' pilot project għaliex irid ikun hemm anke diskussjoni vasta ma' l-stakeholders kollha. Hawnhekk mhux qed nitkellmu biss fuq l-Enemalta,
mhux qed nitkellmu biss fuq service providers tal-gvern, imma qed nitkellmu wkoll fuq service providers privati. Ħafna wkoll nies, ħafna wkoll familji mhux lesti jikkoperaw mal-fatt li biex iddaħħal eventwalment is-servizz fir-residenza tagħhom ikun hemm bżonn li jew jinqala l-parapet jew tinstab teknoloġija imma li xorda għadha trid ittaqab l-istess. Madum irħam, nafu kemm aħna nħobbu djar tagħna l-Maltin, jew anke l-faċċata. Jiġifieri qed nieħdu approach iktar kaut, però konxi mill-fatt li la darba ser ninvestu ammont daqstant importanti fit-toroq u l-bankini dak li jista' jinżel taħt l-art inniżluh taħt l-art. Mela, forsi nħu mistoqsija oħra mill-chat għandna l-Jake Sejsun. Kif kien hemm wieħed, qed isir ħafna xogħol fit-toroq u dan isarra f'ġid kbir, però se tkunu qegħdin taħsbu għal dawk li preferu jimxu jew jużaw ir-rota, ġifieri għandna il-bicycle lanes, forsi triq aktar. Naħseb li diġà ġibna ħafna minnha di, però tajjeb li nżid ma' dak li għad fil-introduzzjoni. Illi għall-ewwel darba issa se nkunu qed inniedu l-Strateġija Nazzjonali Malta jkollha strateġija nazzjonali dwar it-trasport permezz tar-roti. Xorta waħda nifhem illi din tibqa' sfida. Għaliex ħafna jibżgħu jużaw ir-roti. Ħafna jibżgħu jużaw ir-roti, però ħa naraw kif illum tħabbru fondi Ewropej li se jkunu qed jiżguraw li jkun hemm safe corridors mill-mosta għal l-Università u Mater Dei kif ukoll minn naħa ta' San Ġiljan lejn il-belt li għandhom it-taslima, però il-topoloġija tagħna tal-pajjiż inżul it-tuħ, it-tlajja, il-widien, jiġifieri dik ovvjament tpoġġi sfida mhux kulħadd huwa lest li juża r-rota bħala mezz ta' trasport, laqas iridu nużaw mezz ta' trasport biex noqogħdu nagħmlu xi gimmick permezz tar-rota biex nagħmlu xi gimmick ta' parsi qed imorru x-xogħol bir-rota. Rajna xieni minn dawn fil-passat. Però lil dawk li għamlu użhom ir-rota rridu nkomplu nofruhom l-infrastruttura biex jagħmlu jkomplu jagħmlu dan u noħolqu kampanja informattiva sabiex dawk li jifilħu u jixtiequ jagħmlu użu minn dik il-modalità jagħmlu dan ukoll. Qed naraw ukoll kif it-toroq qed jiġu diżenjati u l-ġunks qed jiġu diżenjati fejn huwa possibbli jiddaħlu wkoll dawn il-safe corridors għal-ċiklisti. Illi minn xtieq nirringrazzjahom talli huma primarjament l-iktar nies li jikkontribwixxu ħalli jkollna inqas traffiku u għarja aktar nadifa. Jien minn hawn napprezza l-ħidma tagħhom. Il-gvern ħaseb fihom ukoll u f'dawk illi jixtiequ jidħlu f'din il-modalità ta' trasport għaliex fil-budget issemmew n-numru ta' miżuri tnaqqis tat-taxxa għal dawk li operaw permezz tal-kiri tal-roti, ġifieri kien hemm numru ta' miżuri. Sa ndur issa fuq ix-xiri tal-proprjetà. Irġajna rajna fil-budget għas-sena d-dieħla il-gvern reġa' stenda l-iskema tal dawk li jixxu l-ewwel proprjetà tagħhom, ma ddaħħalet ukoll l-iskema għal dawk li jixxu t-tieni proprjetà tagħhom. Wieħed jistaqsi rajt, x'inhu l-iskop wara għamma? Li tistejn il-min jiflaħ li jmur għat-tieni proprjetà biex jagħmel profitt? Mhux il-każ. Mela tajjeb li ngħidu li mal-litela tal-gvern waħda mill-iktar miżuri popolari kienet li min ħajxi l-ewwel proprjetà tiegħu konnet neżentawh bit-taxxa tal-bol fuq l-ewwel 150,000. Li serba kull minn benefika franka mal 5,000 euro. U naħseb li kulħadd japprezza li mela jkollu kopja żagħżugħa, anke jekk mhux żagħżugħa li ħadd idħol għall-piż, ħadd idħol għall-sfida li jkollha d-dar tagħha 5,000 euro żgur issi fejn tagħmilhom. Din il-miżura komplejna nġeddu aħna baġit wara ieħor, anke f'dan il-baġit. Għaliex tant kienet popolari, tant ibbenefikaw minna kopji żgħażagħ li aħna għedna pajjiż ser tajjeb ekonomija b'saħħitha u aħna rridu li ġġieti kompliet qassa. Però sa morna għat-tieni pass. Tieni pass fejn dak li jkun jista' jibbenefika minn tnaqqis ta' 3,000 euro fuq il-bolla tal fuq il-ħlas tal-boll għal min jixxi t-tieni proprjetà. Da ma jfissirx li jint għandek dar u tixtri oħra u tkun sit ta' żewġ tidjar. Mhux il-każ. Aħna qed ngħidu li dik il-familja li
meta xrat l-ewwel dar tagħha, kienet għadha kopja żagħżugħa. U forsi l-budget tagħha kien X amount. U llum kibru tfal, forsi familja stabbilita anke b'mod taqlieħ li qed tagħmel. Allura id-dar saret kbira, u din iddeċidiet li tbiħħ id-dar tagħha sabiex tixi dar iżgħar li llum taqdi l-bżonnijiet ta' dik il-familja. Daw qed nagħdulhom li llum hekk biħħ id-dar tiegħek. Min qed ibiħ il-ħis id-dar tiegħu ma jħallas taxxa, ħallas bol, però mbagħad qed jifranka 3,000 meta jixi t-tieni dar tiegħu. Dan qed nagħmlu suq ġdid għall-affordable housing, qed niftħu suq ġdid, u mhux hekk biss, qed ngħidu wkoll li anke jekk inti għandek issa tar żejra, però kibritlek il-familja trid tixi tar ikbar, jew inkellek koppja anzjana li għandek dar kbira u tixtieq appartament żejra li kwal mara. Illum wasaltu ċertu għet għal kobor ma tkomx tifilħu għalih, mekk ukoll dawk jibbenefikaw minn tnaqqis ta' 3,000 euro meħlas tal-bol. Tajjeb li ngħidu li din l-iskema wkoll, skema simili qiegħda minn ixi proprjetà ġewwa Għawdex, u l-iskema wkoll miftuħa għal min u persuna b'diżabilità jew kellu għandu xi membru tal-familja li hu b'diżabilità. Jiena ċert li dawn huma miżuri li għenu ħafna familji u għalhekk naħseb li is-suq ta' proprjetà kombja ikber, għaliex tajna possibilità li. Kun hemm mobilità soċjali. Ta' li jsir sit ta' dar. Naħseb li ta' second time buyers ukoll bħali żgur iltqajt ma' numru ta' nies illi kienu diżappuntati li ma setgħux jibbenefikaw tal-first time buyers. Għaliex forsi pereżempju kienu xtraw ħanuti jew kienu xtraw uffiċċju jew kienu xtraw qabar. Ta' sitra għaliex is-sistema titkellem fuq proprjetà. X'imkien trid taqta' linja biex tiddefinixxi x'inhi proprjetà. U allura dik issa qed tihom iċ-ċans li permess ta' din jidħlu għaliha. Tajjeb li nirrimarkawha. Fi żmien li ġej jiena kemm jiena u kemm jien żgur u kemm anke kollegi tagħna żgur li rċevew ħafna mistoqsijiet fuq ċerti miżuri tal-baġit. U fil-ġran il-ġimgħat li ġej se nkunu qed inħabbru aktar dettalji kif dak li jkun jista' jibbenefika minn tani miżuri. Saqt nieħu aktar mistoqsijiet min-naħa taċ-ċett tagħna, forsi nieħu l-aħħar waħda u mbagħad nixtieq kumment konklusiv min-naħa tagħkom. Xi ħaġa fuq l-użu ta' tal-linja tkellimna aktar kmin fuqha, Nien Mikallef qed jgħidilna jien użu tal-linja għall-kemm rajt xi passer quddiem xorta naħseb li għad hemm xi jsirx qed tagħmlu biex ittejbu s-servizz. Jien ta' kuljum nirċievi kemm nies illi jkunu sodisfatti però jaraw l-servizz jista' jkompli jtieb u kemm nies li huma diżappuntati. Jiġifieri m'iniex ser naħbi l-fatt li għandek commuters li jażlu s-servizz tal-linja u għadhom diżappuntati. Però din ser tkun sena rekord ta' nies li ħajkunu għamlu użu minn tal-linja ta' kull żmien. Jiġifieri n-numri li jindikaw li kien hemm żieda ta' miljuni fejn għandu x'jaqsam, fejn għandu x'jaqsam tal-linja. L-għonet meta nitkellmu fuq il-miljuni, għana l-istatistika qed tieħu kull passiġġier, kull trip. Għax ħafna nies jgħidu kif tiegħu qed jitkellmu fuq 46 miljun trip. Il-popolazzjoni. Il-popolazzjoni hija ta' nofs miljun, forsi konna 20 miljun turist magħna. Ġifieri dak qed nitkellmu. Pereżempju fejn kellek snin oħra li kienu s-sena l-oħra pereżempju 43 miljun, dis-sena qed naraw li ħad tkun 46, 47 miljun trip. Jiġifieri l-ammont ta' nies li qed jużaw tal-linja qed jikser ir-rekord wieħed wara l-ieħor. Imma ma jfissirx illi kulħadd huwa moqdi kif jixtieq. U fadlilna ħafna x'naħdmu. Jiġifieri għandek ċirkustanzi fejn pereżempju ċertu lokalitajiet għalkemm tgħaddi b'mod frekwenti tal-linja tinqabes għaliex tkun mimlija. Jiġifieri bla tal-bajda, l-ħamrun, eċetera. Però anke nies imbagħad pereżempju minn naħta l-fgura x'tkun ġejja mimlija minn Wuti Line jew minn naħta l-kottonera, eċetera. Oħrajn jilmentaw li għaliex tal-linja tgħaddi jkollha miktub not in service jew jinqabżu ċertu ħinijiet. Nifhem l-isfida li tal-linja qed jgħaddu wkoll mill-istess toroq li ħafna minnhom jesperjenzaw konġestjoni ta' traffiku, nifhem li l-operatur kellu problemi anke sabiex isib ċertu numru ta' xufiera, però m'iniex ħa naċċetta li ikollna servizz li jkun qed ma jkunx qed jilħaq l-aspettativi tan-nies li jagħmlu użu mis-trasport pubbliku. Sa din il-ġimgħa stess għandilqa' mal-operaturi u mal-awtorità biex inkomplu inżidu fl-effiċenzja u nerġgħu
nikkonsolidaw dik it-tama li ħloqna bir-riforma li għamilna fil-leġislatura li għaddiet, għaliex ftit ta' x'tinilu, speċjalment meta daħlet l-arriva taħt Partit Nazzjonalista fil-Gvern, il-pajjiż qata qalbu li jagħmel użu minn dak it-trasport. Dik il-fiduċja erġa' qed niksbuha, irridu nżommu standards għolin u ntejbuhom ħalli aktar nies jagħmlu użu minn dak is-servizz. L-aħħar komment konklusiv tiegħek, Chris, mbagħad komment minħa tiegħek kienu nkunu nagħlqu. Naħseb li aħna ħanna dal-isfidi nitkellem l-qasam tiegħi sfida kbira, differenti għall-aħħar mill-qasam kont responsabbli minnu. Hemm ħafna xogħol jisir, hemm ħafna nies jistennew li nerġa' ngħid mhux aċċettabbli fi żminijiet tal-lum li jkollok nies li qed jistennew risposta mija netawix. Jiena naħseb hekk neħdu l-eżempju tal-Prim Ministru li jirrispondi kulħadd. Naħseb kulħadd għandu jieħu dak l-eżempju. U fi żmien li ġej se nkunu qed nisħu issa li għandna l-istrutturi koll in place qed nisħu li kull min jagħmel talbiet lill-entitajiet li naqgħu taħħom li jaqgħu taħt ir-responsabilità tagħna mhux biss jirrispondhom iżda jirrispondhom fil-ħin. Jiena ċert li l-istrutturi għandna se noffru aktar akkontabilità, aktar serjetà, aktar disċiplina f'dak li jsir u allura ħanaraw li fiż-żmien li ġej il-poplu jkun jista' jinqeda ħafna aktar u ħafna aħjar. Ovvjament llum tkellimna fejn dux jaqsam l-infrastruttura, trasport, l-awtoritajiet tal-artijiet u tal-ippjanar, però hemm diversi oqsm oħrajn li huma importanti, l-avjazzjoni, il-marittimu, il-joint office, il-land registry, il-building regulation office, PICC, ġifieri dawn huma koll entitajiet li jaqgħu taħt il-Ministeru tagħna. U qed naraw kif inkomplu nżidu l-effiċenza u s-servizzi li huma joffru. Fl-istess ħin konxi li kif jgħid il-Prim Ministru rridu u qegħdin f'dik il-fażi li nippreparaw anke il-pajjiż għall-futur. U konvinti mill-importanza tal-Ministeru li aħna ġejna f'dati jinmexxu u għal daqstant nżommu il-kommitment tagħna anke ma' dawk li qegħdin seguna fuq il-paġna tal-Facebook sabiex fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin nagħtu rendi kont anke tal-ħidma li għaddejja xejn inqas fuq proġetti kapitali illi ma kellni ċ-ċans ukoll niddiskutu għamilu. Xaġa importanti ovvjament għall-ekonomija ta' pajjiżna. Grazzi Ministru Ian Borge, grazzi Segretarju Parlamentarju Chris Agius. Aħna nerġgħu ninaqdu magħkom għal sessjoni oħra gvern li jisma' eżattament minn fuq il-paġna tal-Facebook Malta Gov għada it-tlieta fis-sitta u nofs. Għada se jkollna żewġ ministri lil Joe Mizzi u Jose Herrera u flimkien magħhom is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri. Għalhekk inħaġġilkom biex għada terġgħu tkunu magħna għal gvern li jisma'. Grazzi u lejlit tajjeb.